A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw din il-quddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tħares il-min jittama fik mingħajrek xejn ma jiswa xejn ma uqaddis. Kattar fuqna ħnina tiegħek u kun inti taħkem fuqna u tmexxina. Ħalli nindew tajjeb bil-ġid li jgħaddi hekk narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien, Mosè dar u niżel minn fuq il-montanja biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idejh, miktuba minn naħa u minn oħra. It-twavel kienu xogħol Alla u l-kitba kienet kitbet Alla minquxa fuq it-twavel. Malli Ġoxwe sema laqgħa tan-nies qal lil Mosè: hemm ħoss ta' xi taqbida fil-kamp. Iżda Mosè wieġbu, mhux ħoss lajat ta' rebħa, mhux ħoss lajat ta' telfa, imma l-ħoss ta' għana li qiegħed nisma'. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġol u sfin, Mosè xel bil-korla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. U qabad l-oġol li kienu għamlu u ħarqu fin-nar, saħqu sakemm għamlu trab u ħaltu mal-ilma u sqieħ lill-ulied Iżrael. U Mosè qal lil Aaron: x'għamillek dan il-poplu biex ġieb din il-ħtija kbira fuqu? Aaron wieġeb: tixelx bil-qilla Sidi. Int taf li dan il-poplu miġbur tal-ħażen. Qaluli: għamlilna l-lat li jimxu qudiemna għax dan Mosè il-bniedem li tellana mill-Eġittu ma nafux sar minnu. U jien għedtilhom: min għandu xi deb jinżaw u jagħtihuli. Imbagħad jien tfajtu fin-nar u ħareġ dan l-oġol. L-għada Mosè kellem lill-poplu u qallu: għamiltu dunub kbir, issa nitlaħ dejn il-mulej, għandi mnejn naqlalkom il-maħfra. Għalhekk Mosè reġa' mara ant il-mulej u qallu: dan il-poplu għamel dnub kbir għax għamlu Alla tad-deb. Issa
Jekk trid taħfrilhom aħfrilhom, imma jekk ma taħfrilhomx ħassarni mill-ktieb li inti ktibt. Il-mulej wieġeb lil Mosè: mill-ktieb tiegħi nħassar lill-bniedem li jindneb. Mur issa, mexxi lill-poplu għalfejn qedtlek. Ara, l-anġlu tiegħi jimxi quddiemek, iżda jasal jum meta nżurhom u nikkastigahom għal dunubietom. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Flimkien, Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għamlu oġol ħdejn il-ħoreb, qiemu ġbija tal-metal imdewweb. Bidlu l-Alla l-glorja tagħhom ma' ġbija ta' gendus jiekol il-ħaxix. Flimkien, roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. U nsew l-Alla li salvom, li jagħmel ħwejjeġ kbar fl-Eġittu, eġubijiet fl-art tal-ħam, ħwejjeġ tal-biża fil-baħar tal-qasab. Flimkien, roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Kien għamel il-ħsieb li jeqridhom, li ma kienx għal Mosè il-mażul tiegħu, li waqaf fis-selħa tas-sur qudiemu biex iberdu u ma jeqridhomx. Flimkien, roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Għaxriet il-missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġab il-folla parabola oħra u qalilhom: is-saltna ta' smewiet tixbaħ il-żerrija tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Jata bil-ħaq liżar waħda fost iż-żrieħ kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost ix-xejjex u ssir siġrek li l-safar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra: is-saltna ta' smewiet tixbaħ il-ftit ħmira li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiegħ sa ma tkun għoliet l-aġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Żerrija tal-mustarda u ftit ħmira. U ma dawn iż-żewġ tixbijat li juża Ġesu fil-paraboli li jsemmi llum dwar is-saltna ta' smewiet. Ġesu meta jitkellem dawn il-paraboli mhux diskors infantili, imma diskors sempliċi li fih ħafna erf divin. U hawnhekk Ġesu qed iqabbel is-saltna ta' smewiet ma kif taħdem żerrija tal-mustarda u tikber u x-xogħol li tagħmel ukoll il-ħmira. Ħanaraw ftit it-tifsira ta' dawn. Żerrija tal-mustarda hija żerrija żgħira ħafna. Ġesu jsemmi fil-fatt li hija l-iżgħar waħda fost iż-żrieħ kollha. U għalhekk Ġesu qed jgħid fuq xi ħaġa li hija żgħira, imma li meta ssib art tajba mbagħad bil-mod il-mod tikber f'xi ħaġa kbira. U tagħmel dan fi skiet, fil-kwiet, mingħajr ħadd
mhu qed jinduna jew mingħajr ma tiġbed l-attenzjoni fuqha. U għalhekk hawn diġà qed jgħid Ġesu li s-santna ta' smewiet u b'dan il-mod illi tikber fis-skiet, fil-kwiet, mingħajr ħafna teatrin u spettaklu, mingħajr ħafna affarijiet sensazzjonali, imma b'mod effettiv u tħalli il-frott bħal diżerrija li tikber mbagħad f'siġra kbira li la safar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijaj tagħha. U l-istess meta jitkellem fuq il-ħmira. Il-ħmira mhix xi ħaġa kbira imma xi ħaġa li anzi tħallat hawnhekk il-mara ma' 3 sigħat qiegħ biex tista' tola l-aġna kollha. U proċess dan ma jsirx mal-ewwel imma b'mod effettiv tħalli riżultat tajjeb. Hawn Ġesu qed jitkellem l-ewwel nett fuq kif Alla jaħdem fil-ħajja tagħna. Kull wieħed u waħda minna. Jekk aħna niftħulu qalbna u nħalluh. U jaħdem dan il-mod l-Ispirtu ta' Alla jgħinna biex tkun il-ħidma tiegħu bħal żerriegħa li ssib għad tajba imbagħad tikber bil-mod il-mod u tista' tħalli il-frott. U l-istess bħal ħmira hekk jaħdem l-Ispirtu ta' Alla fil-ħajja tagħna. Imma jiddependi minna jekk inħalluhx, jekk niftħux qalbna għalih biex jista' tassew jaħdem fina. Imbagħad Ġesu qed jitkellem ukoll fuq kif aħna jekk nħallu l-Ispirtu ta' Alla jaħdem fina nistgħu mbagħad inkunu ta' effett pożittiv, nagħtu kontribut pożittiv fil-ħajja tal-Knisja u tas-soċjetà. Jekk aħna naħdmu b'dal mod, jiġifieri nagħtu s-sem tagħna kultant fis-skiet, fil-kwiet, mingħajr ma niġbdu l-attenzjoni bil-fors fuqna, mingħajr ħafna storbju u fanfaronati, imma b'mod tassew effettiv li ħalli il-frott. Din il-ħidma jekk magħmula b'dan l-ispirtu li bih semmi Ġesu, tgħin biex is-saltna ta' smewiet tikber u tissaħħaħ. U jekk naħsbu ftit kemm ħidma ssir fil-ħajja tal-Knisja b'dan mod. Kemm nies kuljum f'kull ħin fil-ħajja tal-Knisja qed jagħtu s-sem tagħhom b'dan il-mod, jiġifieri fil-kwiet, fis-skiet, imma ħidma għal ġid kontribut pożittiv. Li narawha ħafna fil-ħidma ta' karità tal-Knisja jew ħidma soċjali tal-Knisja. Ma naraw ukoll fil-ħidma ta' tħabbir tal-kelma tal-Vanġelu. Mhux bil-fors nisimgħu b'din il-ħidma fl-aħbarijiet, mhux bil-fors din il-ħidma tagħmel ħafna ħoss, imma jekk magħmula b'dan l-ispirtu tkun tassew ħidma effettiva. U għalhekk il-kelma ta' Alla llum lilna tagħmilna ħafna kuraġġ. Tgħinna biex narfu li nistgħu il-koll nagħtu kontribut pożittiv. Tant jiġrilna li nħarsu madwarna, naraw ħafna dlam, firri ħafna affarijiet ħażina. U qisu anke l-kliem tagħna jkun kliem ta' skoraġġiment jew li jaqta' l-qalb, taqtih il-qalb. Imma Ġesu qed jgħidilna aħna għandna din ir-responsabilità, din is-sejħa minnu li nagħtu kontribut pożittiv b'mod kif jurina hu hawnhekk, jiġifieri fis-skiet, fil-kwiet, jekk inħallu l-Ispirtu ta' Alla jaħdem fina inkunu tassew qegħdin nagħtu dan il-kontribut pożittiv fil-ħajja tas-soċjetà tagħna. Nitolbuh il-mulej biex aħna nkunu dawk illi nagħtu ħidma
tassew b'dan l-ispirtu nkunu għalhekk sinjali ta' tama anki għal soċjetà fejn kultant dak lider l-aktar jew l-iktar jagħmel ħoss huwa dak li jaqtalek qalbek. Inkomplu nkunu tassew sinjal ta' tama fis-soċjetà Maltija llum. Resqu issa it-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan dejjem fiduċja kbira li hu jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għallimna mulej narfu li jekk aħna inħallu l-Ispirtu tiegħek jaħdem fina nistgħu nagħtu tassew kontribut ta' ġid fis-soċjetà Maltija llum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizzu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bid-dawl anki ta' diversi inċidenti ta' traffiku li ħallew vittmi u ħallew ukoll nies l-isptar, nitolbu il-mulej biex jigwidana fil-mod tas-sewqan tagħna, fil-mixi tagħna, jħarisna, jipproteġina, jiena dejjem inkunu sensittivi lejn l-oħrajn, rispett kbir lejn l-oħrajn ħalli nassiguraw li t-toroq tagħna ikunu tassew siguri għal nies li jimxu fihom u li jisuqu fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja għal dawk il-pajjiżi li huma mifnija bil-konflitti u l-ġlied, għal tant nies li huma vittmi wkoll tal-aggressjoni, tal-mibeda, tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem, speċjalment mulej jilqahom fih danek, għati l-faraġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-idejk is-sakrifiċċju wa tifħir il-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bid miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-mistieri tas-sema jqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwassluna fil-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox.
Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bi Kristus idra. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamel li dan id-don li hu tawunna bimħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali.
Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan ir-Rożarju jum talba l-Madonna għal-vittmi ta' l-inċidenti ta' traffiku u fl-istess waqt talba biex il-Madonna tħarisna tipproteġina fit-toroq tagħna, fis-sewqan, fil-mixi biex ikunu tas-sew toroq siguri. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti jomna, għallik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabba li sitna Marija li kella tkun ommalla. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiri satnatek ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Ħobż ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubitna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-dinja amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern, u ġenera weħ kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek,
ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda l-islam id-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta żina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għafna d-dubietna bħalma nafri l-minuħa għalina, u la daħanni fit-tiġrib iżda l-islam id-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa u mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe preżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missienna li inti fis-smawiet il-qaddes ismek tili sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħani fit-tiġrib iżda l-Islam id-dinja, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tarbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljum matina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħani fit-tiġrib iżda l-Islam id-dinja, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek imberkinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenerebuh kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek. O ħanina u pija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina. U la daħani fi tiġrib iżdan l-isna mid-dinja, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulejn mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fi ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ ta' nifenni x-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalena l-grazzja l-ħin għal-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu taħħa, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.